ċar u dirett bħal dejjem il-Prim Ministru uża d-diskors tiegħu fil-Parlament biex jikkummenta dwar għadd ta' temi li jistgħu iħassbu lin-nies. Dwar il-governanza spjega kif fi 3 snin biss gvern immexxi minnu daħħal liġijiet li mhux dan-li Partit Nazzjonalista fil-Gvern qatt m'għamilhom, iżda llum jipprova jaħrabhom. Fosthom il-liġi tal-whistleblower u l-finanzjament tal-partiti. Qal li fi żmien dan il-Gvern saru l-investigazzjonijiet u fejn meħtieġ inġaret ir-responsabbiltà filwaqt li tkellem fuq il-wirt li sab gvern immexxi minnu. Pajjiż fejn kien għadu kif faqqa l-ikbar każ ta' korruzzjoni ta' kull żmien. Il-wirt l-ewwel wirt li sibna l-iskandlu taż-żejt. L-akbar skandlu ta' korruzzjoni ta' kull żmien illi pratikament kulħadd ħareġ scot free. Maħfra li mhux ħanikkummenta fuq għallu. Li il-whistleblower spiċċa ippersegwitat u meta tistaqsi x'jista' jsir iktar, jiġuk belf raġuni legali u leġittima illi ma tista' tagħmel xejn iktar. U min jarana mid-dar jgħidlek mela sew. Dak il-korruzzjoni kollha u x'ġara? Xejn kważi. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-isfida ta' traffiku, sfida li tiżdied ma' kuljum biktar nies jaħdmu jistudjaw, iktar turisti jżuru Malta u diversi karozzi ġodda rreġistrati kuljum. Tenna li l-Gvern qed jieħu passi li se jħallu riżultati fit-tul. Meta ġew fuq jgħidu l-isma' ħanibdew għall-kappara qedtilhom għaliex il-problema għax din tispiċċa aktarx ftit qabel is-sena tal-elezzjoni u jista' jkollok xi delay. U mbagħad nibdewha tal-Marsa, mela aħna ħanqogħdu nistennew l-elezzjonijiet dal-pajjiż biex nibdew nagħmlu x-xogħol. Hawn tkellem dwar kif il-Gvern qed iħares lejn soluzzjonijiet fit-tul fosthom sistema ta' trasport taħt l-art għax wieħed irid jifhem il-ħtiġijiet u l-inkonvenjenzi. Pal meta jissemma l-iżvilupp sostenibbli fejn gvern irid joħloq bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ħarsien tal-ambjent. Hawn ukoll Simon Busuttil mhuwiex kredibbli ta' verżjonijiet differenti fuq l-ODZ. Xi kap tal-Oppożizzjoni għandna ODZ is ODZ, imma mbagħad il-Freeport iridu jkabbar fuq ODZ. Ġifieri din ma nistax nifhimha jien, aħna qed ngħidu ejja nimxu bis-sens komun. Ejja nimxu bis-sens komun. Jien nistieden semmu li proġett ieħor maġġuri tal-Gvern minn barra l-American University, li mhuwiex tal-Gvern imma huwa permezz ta' assoċjazzjoni mal-Gvern, illi fejn qed tittieħed xi art u diżett. Hemmx. Kontrarju għal qabel illi kienet the order of the day, illum tneħħid dan kollu. Il-Prim Ministru nota kif ħafna mill-ġudizzju li jsir fil-konfront tal-Gvern huwa bbażat fuq applikazzjonijiet u mhux fuq id-deċiżjonijiet u semma l-bżonn ta' pjanar iktar bis-sens.